Fil-Parlament, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard propona l-ewwel qari ta' abbozz ta' liġi li jemenda l-kodiċi kriminali li għandhom lan li jirriformaw il-qafas legali li jirregula l-inkjesti maġisterjali. B'reazzjoni, x-Shadow Ministru għall-Ġustizzja Karla Aquilina għal l-Oppożizzjoni se tkun qed tivvota kontra dan l-abbozz ta' liġi f'kull stadju tal-proċess parlamentari. F'istqarrija, Dr. Aquilina qal li dan l-abbozz ta' liġi tressaq baġla fuq ordni tal-Prim Ministru Roberta Bela sabiex skontu iwaqqaf l-inkjesti maġisterjali u jagħti immunità lil politiċi korrotti u l-kompliċi tagħhom. Għalli l-pjan tal-Prim Ministru u għalli jkompli jkisser is-saltna ta' dritt f'Malta billi jċekkelu jindaħal lill-imħalfin u l-maġistrati fil-qadi ta' dmirijietom. Żied li jista' jrid iċaħħad liċ-ċittadini mid-dritt li jitolbu l-ftuħ ta' inkjesti. Sostna li huwa biss min abbuża u wettaq reati serji bħal korruzzjoni illi għandu għalfejn jinkwieta mill-ġustizzja. Il-Partit Nazzjonalista qal l-Oppożizzjoni qed tinsisti li l-vot dwar dan l-abbozz jittieħed b'division fil-Parlament fil-ġimgħat li ġejjin. B'reazzjoni, il-Partit Laburista qal li b'dawn l-emendi fil-liġi, il-Gvern se jkun qed iħares id-drittijiet ta' ċittadini imma jwaqqaf l-abużi. Qal li r-riforma li jrid iwettaq il-Gvern favur aktar trasparenza u saltna ta' dritt fil-proċessi tal-inkjesti se tagħti salvagwardji ċari u tneħħi lokal abużi. Sostna li l-ebda dritt leġittimu ta' kull ċittadin f'dan il-pajjiż mhu se jiġi mċaħħad. Il-Partit Laburista qal li jiddejjaq biss minn dawn il-bidliet favur il-ġustizzja minn għandu l-faham miblul u jfajar bla doċċ bl-iskop li jkisser lin-nies b'mod malin. L-istess bħal min qal jammetti għal aktar minn darba li hu giddieb u dakinhar li jerġa' joħroġ ta' giddieb isib refuġju fl-Oppożizzjoni.